Tnieda l-Premju Anzjanità Attiva għal din is-sena. Dan il-premju jara fil-ħidma sewja li ssir minn anzjani fis-soċjetà u għandu lan li jservi bħala xprun biex aktar anzjani jersqu l-qudiem u jagħtu s-sem siewi tagħhom lis-soċjetà. Fil-fatt lan ta' dan il-premju huwa li jirrikonoxxi anzjani u organizzazzjonijiet li jaħdmu sabiex ikollna anzjanità attiva. Il-Premju Anzjanità Attiva għal din is-sena jikkonsisti f'7 kategoriji ta' premji, fosthom 3 ġodda. Premju Mudell Ideali li ser jirrikonoxxi anzjani li huma ta' eżempju lejn is-soċjetà Maltija, Premju Koppja miż-żewġa u Premju Proġetti Anzjanità Attiva. Rikonoxximent li ser jingħata l-organizzazzjonijiet li bil-ħidma tagħhom ikunu qegħdin jimplementaw proġetti li qegħdin jippromovu l-anzjanità attiva. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis qal li s-sena li għaddiet is-Segretarjat irċieva 80 applikazzjoni għal dan il-premju, rekord mis-snin ta' qabel. Żied li dan huwa premju importanti għax qiegħed fuq pedestal ħidmet l-anzjani Maltin u Għawċin. Agius De Celis qal l-anzjanità attiva hija fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern. Din l-attività nuru kemm napprezzaw il-ħidma kbira li qed jagħmlu l-anzjani fis-soċjetà tagħna, kemm fil-familji kif ukoll fl-qdiet non-governattivi u wkoll il-ħidma tagħhom fis-soċjetà b'mod ġenerali. Din l-attività qegħdin nippremjaw diversi aspetti tal-anzjanità attiva u aħna l-anzjanità nekkirridhom jibqgħu attivi għax il-kontribut tagħhom huwa kontribut kbir, siewi u aħna napprezzawh fis-soċjetà tagħna. L-applikazzjonijiet jistgħu jinġabru mis-Segretarjat Parlamentari għal persuni b'diżabilità u l-anzjanità attiva l-Belt Valletta, mill-Kunsilli Lokali jew minn fuq is-sit activeaging.gov.mt. L-applikazzjonijiet jagħlqu fl-14 ta' Settembru sabiex il-bord immexxi mill-Professur Kalmero Borġ jevalwa l-applikazzjonijiet u jiġu rikonoxxuti l-anzjani għal ħidma tagħhom. Iċ-ċeremonja tal-għoti tal-premju jingħata fix-xahar ta' Ottubru li huwa dedikat għall-anzjani.